Dan il-budget jixed l-impenn soċjali ta' dan il-gvern. Impenn soċjali komplementat mal-bżulija tal-poplu kollu. Dan intqal mill-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon waqt l-estimi finanzjarji ta' dan il-Ministeru għal dan il-budget. Il-Ministru Falzon qal kif il-budget imressa għas-sena d-dieħla mnefqa rekord għas-settur soċjali e kif se tiġi allokata somma ta' kważi 2 biljun euro. Spjega wkoll kif dan il-budget jinkludi fiħdanu xejn inqas minn 35 miżura soċjali. Il-Ministru Falzon semma wkoll kif dan il-Gvern qed jagħti ġustizzja lil dawk li sofrew l-inġustizzji. B'din is-sena li ġejja se tkun qed tgħin lil dawk il-ħaddiema tat-tarzna li ħadmu fl-asbestos. Il-Ministru Falzon qal kif għas-6 sena konsekuttiva kien hemm żidiet fil-pensjonijiet għall-anzjani, it-twessih tal-in-work benefit u żieda fil-Children's Allowance. Il-Ministru Falzon innota li f'7 snin in-numru ta' persuni li kienu jiddependu fuq il-benefiċċji soċjali naqsu b'50%. Fl-2013 kien 14,000 il-persuna illi jiddependu fuq il-benefiċċju soċjali. Illum huwa taħt is-7,000. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva u d-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Silvio Parnis semma li fil-budget imressa għas-sena d-dieħla l-anzjani u l-persuni b'diżabilità se jkunu minn ta' quddiem li jgawdu minn dan il-budget. Qotja ta' 10,000 euro għal dawk il-kumpaniji li jkunu interessati jixtru taxis aċċessibbli għal persuni b'diżabilità b'siġġu tar-rodi. Fil-Parlament tkellmu wkoll id-deputati Laburisti Silvio Grixti u Anthony Aġuż de Celis li elenkaw għal diversi miżuri favur dawk l-aktar vulnerabbli u l-ħaddiema. Gvern Laburista bħal dejjem wara li il-bniedem iż-żgħir huwa dejjem għalih iċ-ċentru tal-politika. Gvern li wara r-ruħ soċjali tiegħu. Għandna gvern li ħadem sabiex isalva x-xogħol tal-ħaddiema Maltin u ħareġ l-iskema tal-wage supplement għal ġid tan-negozju u tal-ħaddiema Maltin.